Wara li ngħata t-titlu tal-aktar politiku korrott fid-dinja, l-ex-Prim Ministru ex-mexxej Laburista Joseph Muscat qed jgħid li qatt ma rafadt quddiem għajnejh li fil-gvern imexxi minnu kien hemm korruzzjoni. U stqar dan meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat. Imma hemm korruzzjoni fil-gvern Laburista. Jien qejja ngħidu hekk, il-punti kollha mdejjem rajt qatt ma rajt fatti dwar korruzzjoni. Matul il-programm, Muscat insista li ma kienx jaf li Kitch Kembri u Konrad Mizzi fetħu kumpaniji fil-Panama minkejja li tnej li huma kellhom uffiċċju qrib tiegħu stess f'Kastilja. Meta Kitu Konrad kienu ġew dejk qalu li fetħu dal-kumpaniji fil-Panama. Ma kwa fil-mezzi tax-xandi. Biex jipprova jnadda f'ismu, issa rikonoxxa li kien hemm nies qrib tiegħu li rovinawlu l-karriera politika u qal li xtaq li kikun temmet b'mod aktar tranquill. Tħoss li fottewlek il-karriera? Iva. U fottejta jien stess, tan tkellem ċar. Fl-istess waqt konferma li kien hemm ċed bejn il-ħbieb li fija kien hemm hu iċ-Chief of Staff tiegħu Kitch Kembri u Jorgen Fenek li huwa akkużat kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Vera li kellkom ċed flimkien Kitu Jorgen? Iva. U fid-dawl tal-ammont ta' vittmi żdied ta' kuljum u l-każi attivi li jidru qishom ma jridux joqsu kawża tal-COVID-19, l-ex-mexxej Laburista qal li l-gvern ta' Roberta Bela mexa tajjeb ħafna biex jiġġieled il-pandemija. X'kont tagħmel differenti kieku kont Prim Ministru fi żmien il-COVID? L-ewwel qed naħseb il-gvern mexa tajjeb ħafna. Dwar l-immigrazzjoni, Muscat qal li meta ddeċida li jagħmel pushback ipprova jbeżżel lill-istituzzjonijiet Ewropej. Madan kollu kellu jagħmel U-turn minn din il-pożizzjoni għaxra li ma rnexxilux. Nemmen illi d-deċiżjoni tal-teddida tal-pushback kienet deċiżjoni biex inwerru ftit lill-Unjoni Ewropea. Minnaħa l-oħra, qal li kemm dan Prim Ministru kellu t-tentazzjoni f'diversi drabi li jiftaħ ċentri għall-immigranti regolari f'Taslima u ħattart fost l-oħrajn. Inkontentat li ngħidha u nagħmilha kemm il-darba illi ma jkollniex posta l-immigranti ħalfar u dik, imma inqedu ftit minnhom Taslima, inqedu ftit minnhom ħattart, inqedu ftit minnhom kull imkien. Mistoqsi dwar l-abort, l-ex-Prim Ministru qal li aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed isir jemmen li għandha tkun il-mara li tiddeċiedi u mhux it-tarbija. Tant li qal li kieku waħda minn uliedu tispiċċa f'din is-sitwazzjoni u jkun lest jgħinha biex toqtol lit-tarbija. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar nemmen li ma nistax inkun jien li ddeċiedi għall-mara. U dritt tal-baby, dak xtort għandu l-baby. Mistoqsi dwar l-ekonomija, Muscat ħarab milli wieġeb jekk kienx konsulent tas suċċessur tiegħu meta ħabbar għajnu niet kontra l-isfidi tal-coronavirus. Kont involut f'dak il-mini budget inti? Jien ifimni, il-Prim Ministru għandu t-tim tiegħu jien fejn intlabt biex nagħti input tajtu l-input. U kien mistoqsi wkoll dwar qatta U-turns li jagħmel matul il-karriera politika tiegħu. Fostom dwar ir-relazzjoni mal-Unjoni Ewropea, fejn meta nfakkar kif kien kontra sħobija iżda xorta mar fil-Parlament Ewropew u wieġeb billi qal li mhux veru li ma kienx jaqbel mal-Unjoni Ewropea.